Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone wiegħed li jilqa' talba li jagħmillu l-eks Ministru Nazzjonalista Luis Galea biex ilaqqab b'mod urġenti l-Kumitat Eżekuttiv bl-iskop li jagħżel tim ġdid ta' tmexxija tal-partit. It-talba saret fittra li Galea kiteb lil kap Nazzjonalista Adrian Delija u bata lill-midja. Luis Galea qal li tmexxija mhix kapaċi tadotta miżuri u l-proposti biex tirriforma u ġġeddet il-Partit Nazzjonalista. Galea qal li l-istħarriġ tal-Malta Today u l-iżviluppi li saħħhom marbuta mal-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-4 filgħaxija jesiġu azzjoni immedjata. Żied li fl-aħħar xahrejn Delija ra diversi okkażjonijiet ta' reżistenza, ambivalenza u tkaxkir tas-saqajn. Fakkar lil Delija li nkisret wiegħda hekk kif il-Kunsill Ġenerali kien rabat it-tmexxija tal-partit li t-tibdil għall-istatut tal-partit kellu jiġi deċiż sal-aħħar ta' Jannar. Luis Galea semma li ma sar l-ebda progress fl-laqgħa ta' 6 sigħat li kellu fil-bidu tax-xahar ma' Delija, il-Viċi Kapijiet David Agius u Robert Arrigo u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Żvela li regolarment wiċċ imwiċċ b'emails jew WhatsApp wissal lil Delija u Pooley dwar l-urġenza li jittieħdu l-passi biex il-partit joħroġ mill-kriżi li nsab fiha. Għedtilkom ukoll li ma' kuljum li għaddi kienu se jinqalgħu ġrajiet u kwistjonijiet li rrendu għal sitwazzjonijiet diffiċli u aktar komplessi għal Galea waqt li sostna li baqa' ma sar l-ebda progress. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.